Il-kap tal-Oppożizzjoni tal-Belarus Svetlana Tsikhanouskaya li tinsab eżiljata diet messaġġ ta' reżistenza għal forzi Russi fil-Parlament Ewropew fi Strasburgu waqt plenarja fl-istess ġurnata tal-Istat tal-Unjoni. Hi spiċċat eżiljata mill-Belarus fuq akkużi li provat tieħu l-poter tal-pajjiż f'idejha u formazzjonijiet ta' idejat estremisti. B'hekk għal dawn l-aħħar 3 snin qed tmexxi l-attività politika tagħha mill-Polonja u l-Litwanja. Fisem il-poplu tal-Belarus qalet kif dan ma jridx jisma' li pajjiżhom se jkun jagħti jingħata lill-President Russu Vladimir Putin bħala xi premju ta' konsolazzjoni. Fid-diskors tagħha ddikjarat ukoll ix-xewqa li sa qabel l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew f'Ġunju tas-sena d-dieħla jiġi ffirmat ftehim ta' kooperazzjoni bejn il-Parlament Ewropew u l-Belarus. B'dan il-messaġġ talbet l-għajnuna tal-Parlament Ewropew biex il-Belarus jikseb il-libertà. Stqarret kif il-President attwali tal-Belarus u alleat ta' Putin u allura ma jistħoqlux jirrappreżenta lil pajjiża fil-fora internazzjonali. Fl-istess seduta, il-Parlament Ewropew adotta rapport ġdid rigward ir-relazzjonijiet tal-Unjoni Ewropea mal-Belarus. B'dan ir-rapport, il-Parlament Ewropew iddikjara li jara fl-aspirazzjonijiet tal-poplu tal-Belarus li ġejjin ukoll mill-partiti politiċi demokratiċi li jeżistu fil-pajjiż. Fl-istess rapport, il-membri parlamentari Ewropej iddikjaraw b'mod kollettiv li jixtiequ aktar sanzjonijiet fil-konfront tal-Belarus fid-dawl tal-qrubija mar-Russja. Ir-rapport ġie adottat b'453 vot favur, 21 kontra u 40 astensjoni.